Dħanna fl-istaġun tar-rebbija u l-piknikerja f'Taqali għada isa prattikament desert, hekk kif fil-maġġoranza taż-żona il-ħaxix baqa' ma telax. Dan wara li f'Novembru li għadda l-uffiċjal laburista Jason Micallef kien wiegħed li f'Diċembru din iż-żona se tkun mimlija ħaxix, tant li wiegħed li kien saħansitra se jagħmel festin. Iżda issa x-xitwa għaddiet u x-xita għamlet f'ammonti rekord u l-Park Nazzjonali baqa' bla ħaxix. Infatti matul dawn l-aħħar xhur bosta kritikaw il-fatt li dan iżrar u r-ramel li tpoġġa f'din iż-żona ġie jiswa lill-poplu Malti u Għawġi ma' 300,000 euro, flus li jimtefqu mit-taxxi tal-poplu u li ma ħallew assolutament l-ebda frott. Kif jiġdu l-filmati meħuda minn Net News 2 filgħodu, il-ħaxix ma telax, iżda matul dawn l-aħħar xhur l-uffiċjal laburista Jason Micallef kienet joqmos ma' kull kritika u kien attakka l-ħidma li saret mill-ġurnalisti. Ta' min wieħed ifakkar kif anke l-Ministru Chris Boni tappoġġi lil Jason Micallef u tenna li jekk il-proġett f'Taqali ma jirnexxix ma tkunx weqet id-dinja u jsir xi ħaġa oħra. Fid-dawl ta' dan kollu l-poplu Malti u Għawġi jibqa' jistenna u jittama li xi darba tittieħed azzjoni u li dan is-sit jerġa' jirritorna fl-istat oriġinali tiegħu miżewt bil-ħaxix u jkun jista' jerġa' jibda jitgawda mill-familji u tfal bħala piknikerja.